Insemmilkom u nistidinkom għall-intervista tal-ġimgħa fuq il-Facebook tal-Malta Today. Eżatt bħallum 14 xahar ilu f'Malta kellna l-ewwel każ ta' coronavirus. Hekk bdiet l-imxija tal-COVID-19 li ħarbtet ħajjitna. Fuq it-tmum biex tiġi kontrollata din l-imxija kien hemm fuq quddiem net is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, li nirringrazzja li sabet il-ħin biex taqsam magħna ftit ħsibijiet dwar l-istat tal-pandemija propju l-għada, illi l-Gvern Malti flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa komplew ħabbru ir-rilaxxi tnaqqis tal-miżuri restrittivi. Mal-Professur Gauci għandna wkoll naqsmu xi ħsibijiet oħrajn dwar temi oħrajn li joqtu s-saħħa pubblika. Prof. Gauci nirringrazzjak illi qiegħda magħna, xtaqtek hekk tiddiskrivi fuq il-vjaġġ li għamilt mal-poplu Malti f'dawn l-14 xahar. Iva, infatti fir-rol tiegħi bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika dan huwa r-rol li aħna nħarsu li nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti Għawċi. U anka l-esperjenza li kellna wkoll fil-Mart Infettiv fejn aħna konna ilna żmien ukoll nippreparaw ukoll għal jista' jinqala anka flimkien mal-Unjoni Ewropea u anka kellna diversi desktop exercises u allura kellna l-preparazzjoni. Però meta tiġi għal fatt li tiġri vera l-pandemija u mbagħad l-affarijiet ikunu differenti u allura trid tadatta dawk il-pjanijiet kollha li jkollok għaċ-ċirkostanzi li kienu għaddejjin. Il-vantaġġi u l-esperjenzi li kellna matul din il-pandemija hija li aħna dejjem ħarisna lejn l-evidenza. Fil-bidu kien virus li huwa ġdid u allura ftit konna nafu fuqu, però kif konna għaddejjin biżmien, konna dejjem qegħdin nimxu fuq l-evidenza u kif l-evidenza turina affarijiet ġodda aħna dejjem adattajna anke l-policies li jkollna skont dan il-virus u dwar dak li nafu fuqu. Ġifieri aħna sirna nafu kif jinfirrex dan il-virus u anka matul iż-żminijiet adattajna dawk l-standards u anka il-mezzi ta' prevenzjoni li aħna nkunu qegħdin nadattaw. Punt importanti ħafna tul din il-pandemija kien li aħna bħala t-tobba li huma speċjalizzati fis-saħħa pubblika ingħaqadna kollha focus wieħed fuq dan il-rispons li aħna ridna nagħtu min-naħa tas-saħħa pubblika. Għamilt referenza għal li dejjem kellna pjan jew fl-aħħar snin kellna pjan u jien niftakar li darba mort għal preżentazzjoni xi 6 snin 7 snin ilu għal dan il-pjan. Kemm kien effettiv dal-pjan li kemm ippreparana jew ma ppreparanix għal eventwalità li ma tkunx taf kif ħatfaqqa insomma kif ħad tiżviluppa. Ekku, fil-Mart Infettiv inti għandek ċertu prinċipji li huma bażiċi li dejjem jaddattaw għal ċertu marti. Ġifieri inti taf li jekk inti għandek persuna li huwa il-persuna li huwa infettiv dak irid l-iżolazzjoni tiegħu, li inti trid poġġi dawk in-nies ta' madwaru li huma f'kwarantina u li anka inti tagħmel is-saħħaħ dejjem li ttestjar biex inti tkun tista' taqbadhom kmieni ħafna. Infatti jekk tara fil-bidu aħna konna bdejna nagħmlu t-testijiet fid-djar tan-nies, però malajr adattajna li dak kien kbir wisq li inti tibqa' tmur fid-djar tan-nies u allura kellna noħolqu ċentri. Minn ċentru wieħed f'Ħalluqa aħna llum il-ġurnata rajna li ftaħna ċentri madwar Malta kollha kif ukoll f'Għawdex biex aħna nkomplu nsaħħu. Anke t-testijiet, bdejna testijiet ta' PCR testing u mbagħad aħna komplejna navvanzaw anke bir-rapid testing li anke fl-Unjoni Ewropea wkoll għenuna li hemm ukoll joint procurement agreement fejn flimkien ukoll ingħaqadna biex nixtru wkoll dawn it-testijiet. F'din il-xenarju kollu jgħidu li kien hemm xi ħaġa nieqsa, għasem dis-sensazzjoni li kemm xi ħaġa nieqsa. Fil-passat kellna l-isptarijiet tal-iżolament. Issa ma kien isptarijiet tal-iżolament u kellna nużaw l-isptar ġenerali. U forsi pajjiżi oħrajn saħansitra adattaw lukandi biex jagħmlu iżolament kienu vojta mit-turisti, ma taħsibx li stajna nimxu f'dik id-direzzjoni u konna nkunu iktar nipproteġu l-komunità. Infatti aħna diġà kellna infectious diseases unit li dan kien jieħu ħsieb diversi tip ta' mart infettiv fosthom pereżempju tuberkulożi jew inkella mart ieħor li aħna konna niltaqgħu miegħu regolarment. U allura l-isptar tagħna Mater Dei malajr adatta għaliex aħna kellna l-ispazju li kellna fl-Infectious Diseases Unit li dan kien ukoll attrezzat li jista' jikber. Però mbagħad kif rajna din il-pandemija tfaqqa wkoll mal-ewwel ġie attrezzat anke ċertu wards f'Mater Dei stess, anke bil-ventilazzjoni li jkun hemm bżonn u anke bil-cohorting tal-pazjenti li kien hemm bżonn biex huma wkoll ikun jistgħu jieħdu ħsieb dawn il-pazjenti. Anke l-ITU aħna adattajna li aħna wkoll ġibna aktar ventilators, ħarriġna wkoll lil persuni għaliex billi jkollok is-sodod biss mhuwiex biżżejjed, irid ikollok dawk il-healthcare workers li jkunu trejnjati biex jieħdu ħsieb pazjent li qiegħed fl-ITU. U jekk
tħares lura aħna dejjem kellna sodda u kura għal dawk il-pazjenti kollha li kellhom bżonn l-ITU. Anka preparajna gateway pereżempju, preparajna gateway fejn illum hemm it-tilqim li dak kien lest biex jekk kieku kellna bżonn iktar sodot ukoll kellna l-post tal-jum. U bil-ħidma li saret rajna ma kellniex bżonnhom dawn is-sodot. Però il-fatt li ntuża Mater Dei ma kienx ukoll fattur li ferrex xi ftit il-Mart hemmhekk kien hemm minħa il-COVID minn Mater Dei. Trid tiftakar li inti aħna għandna limitazzjoni fuq il-healthcare workers li għandna. Ftakar li l-COVID ma kienx il-COVID biss li qed ikollna, kellna Mart ieħor li għaddej u aħna għandna sptar wieħed ġenerali u l-professjonisti tagħna qegħdin f'dan l-isptar. Allura aħna b'dan il-metodu fejn aħna kellna l-isptar tagħna Mater Dei li huma kienu qed jintużaw dawk il-healthcare workers li huma l-ispeċjalisti tagħna kemm biex jibqgħu jagħtu l-kura lil kumplament tal-pazjenti anke mart infettiv ieħor u anke jieħdu ħsieb dawn il-pazjenti li huma morda bil-COVID hemmhekk aħna rajna li kien hemm effiċjenza li kienet tajba ħafna. Dakar li għandek infection control measures li huma ikunu qegħdin hemmhekk. Jien naħseb li għandek ħafna sodisfazzjon dak kollu li sar, però hands on heart, tħoss li setgħu ġew evitati xi mwiet mill-400 li kellna. Trid tħares ukoll li meta inti għandek pandemija bħal din, aħna ħdimna biex nagħmlu focus biex naraw li aħna nevitaw in-nies li jimirdu u anke tevita l-imwiet. Rridu niftakru li jekk tħares lejn l-imwiet li kellna l-maġġor parti tagħhom, infatti kellna 86% minnhom li dawn mietu minħabba prinċipalment il-COVID li tara li l-COVID tikkaġunalek pneumonite tal-pulmun u dan kien il-maġġor parti tal-kawża tal-imwiet tagħna. Però mbagħad kellek il-kumplament li propju huma mietu wkoll minħabba li kellhom kundizzjoni medika li din ikkontribwiet biex meta persuna kellu l-COVID allura aggravatlu iktar il-kundizzjoni medika tiegħu. Fost dawn pereżempju għandek nies li jbatu b'mart tal-qalb, jew kellna wkoll pazjenti li huma tal-kanser. U għalhekk matul din il-pandemija aħna bqajna nagħmlu enfasi fuq l-importanza tal-kura tal-pazjenti mhux biss għall-COVID imma wkoll għal mart ieħor li huma jkollhom. Għax hekk ħajkollok popolazzjoni li għandha ħafna mart ieħor, allura ħajkollok iktar nies li huma vulnerabbli li jekk jaqbadhom il-COVID huma jkunu hemmhekk iktar suscettibbli li jkollhom COVID complications u anke li jmutu. Professur Gawċi, pajjiżi oħrajn għamlu eżerċizzju ieħor, l-excessive deaths, li kalkulaw kemm mietu dis-sena jew is-sena li għaddiet ma' snin ta' qabel. Dan l-eżerċizzju sar Malta u jekk sar x'wera? Jekk ma sarx se jsir? Iva, diġà rajna, infatti aħna nagħmlu monitoring tal-mortality data, ġifi kemm ikunu qegħdin imutu nies. U aħna nafu li matul is-sena jkollok varjazzjoni fl-imwiet u jekk tħares lejn l-imwiet li jsiru fix-xitwa ġeneralment dawn ikunu iktar. Ħafna drabi għaliex fix-xitwa jkollok ukoll l-influenza li tkun qiegħda żżid ukoll mal-imwiet li jkun hemm. Jekk inħarsu naqra lejn x'ġara f'Malta naraw li iva kellna iktar excess deaths li dawn parti minnhom sostanzjali kienu minn dawn il-każijiet li mietu minħabba l-COVID. Però kellna ftit ieħor imwiet ukoll li ġara minħabba li kellek dawn il-mart ieħor li kien qiegħed jiġri wkoll, allura hemmhekk ikollok iktar każijiet li jkunu qegħdin imutu. Ġifier ċifra hija ogħla minn hija ftit ogħla f'ċertu xhur tax-xitwa li huma kkaġunati minħabba l-excess deaths minħabba l-COVID imma anke minħabba mart ieħor speċjalment il-mart tal-qalb. U għalhekk huwa importanti u għajna nenfasizzaw anke pereżempju matul il-pandemija li nies kont qed ngħidulhom jekk inti għandek l-appuntamenti l-isptar aħna qegħdin nieħdu ħsieb li hemmhekk l-isptar ikun safe ukoll u allura ejjew ukoll biex intom tkunu tistgħu tiġu għall-appuntament u tibqgħu tiġu segwiti wkoll minn konsulenti tagħna. Dan huwa importanti ħafna għaliex medna il-COVID hija pandemija li kienet hemmhekk, però magħha il-mart li ieħor baqa' għaddej u dak iridu nibqgħu nieħdu ħsiebu. Xi ħaġa li ma rajniex dis-sena hija l-influenza. U probabbli l-influenza wkoll ġiet evitata dak in-numri ta' nies li kien ikollna minħabba il-mezzi ta' prevenzjoni li daħħalna fil-post. Il-sanitization, il-maskri li inti kollok persuni li ma jifilħux li talmu, li ma joħorġu. U ratu li ta' tilqim ukoll kontra l-influenza. Eżatti, infatti kellna d-doppju bħala tilqim, allura dawn kollha kienu fatturi li kontribwew mhux biss biex nikkontrollaw il-COVID imma anke wkoll mart infettiv ieħor. Ma nkun żbaljat naħseb jekk ngħid li l-pandemija fil-pandemija bdiet isir terror ta' fajdin ħafna Maltin. Però naħseb ukoll kien hemm xi okkażjonijiet li spiċċajt ukoll fil-mira ta' kritika u affarijiet li dejquk. X'kienu dan l-affarijiet?
Meta aħna naħdmu bħala tim ġifiri u l-antana huwa li aħna nejnu l-poplu Malti u jina fil-pożizzjoni ta' Supretendent ta' Saħħa Pubblika u li nipproteġu minn dan il-mart li għandna madwarna f'ċirkostanza tal-pandemija. Aħna dejjem imxejna fuq l-evidenza u l-informazzjoni li jkunu qegħdin noħorġu u anke l-miżuri li jkunu qegħdin joħorġu jkunu relatati ma' dik l-evidenza u anke fuq l-assessment tas-sitwazzjoni. Li tara hija li meta inti tara li jkun hemm ħafna nies li jkunu qegħdin jagħmlu ħafna sagrifiċċju. Qegħdin naraw li kellna ħafna nies li huma kienu qegħdin ibatu għaliex ċertu xogħol kien qiegħed ukoll jonqos. U mbagħad tara li kollok persuni ma jkunux daqshekk responsabbli u ma jsegwux il-miżuri u dawn ikunu mhux biss qegħdin ipoġġu il-ħajja ta' nies vulnerabbli, speċjalment fil-bidu meta aħna dawn il-vulnerabbli ma stajniex nipproteġuhom permezz tat-tilqima. Imbanka jkunu qegħdin jikkontribwixxu wkoll għal firxa fil-komunità. Allura tibda tara li meta aħna nafu kif nistgħu nikkontrollaw dis-sitwazzjoni, hemmhekk tara li hija sfortuna li jkollok ftit nies li jkunu qegħdin iferxu dan il-mart minħabba nuqqas ta' responsabilità. Kien kolli ngħid li meta bdiet il-pandemija sena u xarejn ilu bħadda żmien sena, inti ma kontx tadvoka l-ilbis tal-maskri, llum sirt akkanita tal-maskri. Għalmet, Reno, aħna dejjem titgħallem. Fil-bidu anka l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa ma kienx qed tgħid li għandna nilbsu l-maskri meħlief f'ċirkostanzi kliniċi. Ġifieri aħna fl-isptar dejjem nużaw il-maskri biex kollok tkun tista' tikkura lil pazjenti anka li huma bil-COVID. Però fil-bidu l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa kienet qed tgħid għalissa m'hemmx l-evidenza li jkun hemm nuqqas ta' tifrix. Però x'int tibda tara wkoll l-evidenza x'qiegħda toħroġ matul il-pandemija kienet ċara ħafna li inti meta għandek l-użu tal-maskri f'ċertu ċirkostanzi li huma postijiet magħluqin u mbagħad iktar tard ukoll rajna li ħafna pajjiżi raw l-impatt tal-użu tal-maskri anke f'postijiet pubbliċi, allura aħna hemmhekk qedna mela l-użu tal-maskra tista' tgħin ukoll biex tikkontribwixxi biex komplu naqsu l-infezzjonijiet. Osservajt li inti qed li l-użu tal-maskra f'postijiet magħluqin. Mela bl-istess raġunament tistenna li fi żmien qasir bħalma neħħejna il-maskri fuq il-bajjiet u naħseb li kienet loġika ħafna x'in kellha kuħa kien jispiċċa bil-maskra tax-xemx illi tkun saritlu bix-xemx, tistenna li f'postijiet pubbliċi, postijiet fl-apert li wieħed imur jagħmel passiġġjata ma jkollu bżonn jilbes il-maskra. Xamla ċara wkoll kemm li CDC kif ukoll WHO promovit ukoll l-użu tal-maskri anke f'public places anke li huma miftuħin għaliex hemmhekk inti qiegħda tnaqqas ir-riskju meta jkollok persuni li jistgħu jersqu qrib xulxin u hemmhekk inti għandek ukoll riskju ta' infezzjoni minn persuna l-oħra. Però qegħdin naraw ukoll l-evidenza issa qiegħda turina li dawk in-nies li huma mlaqmin ir-riskju tagħhom li għaddih lil ħaddieħor huwa minimu ħafna. U allura hemmhekk la darba aħna nkunu qegħdin noqorbu li ikollna iktar nies imlaqmin, hemmhekk ukoll nkun nistgħu nagħmlu l-evalwazzjoni biex tara inti meta tista' tibqa' tnaqqas ukoll l-użu tal-maskri anke f'ċertu postijiet li huma pubbliċi. Però bħalissa rridu nibqgħu nadvokejtjaw anke għada bil-liġi. Il-ħabbarna l-bieraħ li il-maskri fuq il-beach aħna nikkonsidraw li anka meta nilħqu iktar nies mill-popolazzjoni tagħna li huma mlaqmin ġifieri lejn l-ewwel ta' Ġunju, hemmhekk dik kienet deċiżjoni li hija prattika li jekk inti għandek persuni li qegħdin jomu ma tistax tgħum bil-maskra x'jekk inti ħaxxarab il-maskra din mhix se tibqa' għamluha pajjiżi oħrajn anke Spanja pereżempju, huma ġibiltà pereżempju ġa neħħew għall-maskra għandhom l-immunità fil-komunità. U dawn ukoll huwa tajjeb ħafna, aħna nixtiequ li dawn il-miżuri li għandna fil-post dejjem tnaqqashom, l-importanti li inti dejjem tnaqqas bil-galbu biex ma nitilfux dak li aħna diġà gwadanjajna. U tajjeb ukoll li tħares lejn pajjiżi bħal dawn li semmejt inti u anke pereżempju l-Iżrael li aħna nkomplu nitalmu minn dak li huma qegħdin jagħmlu bir-rilaxx ta' ċertu miżuri li qegħdin jagħmlu huma naraw li jekk aħna wkoll nistgħu mmorru hemmhekk mingħajr ma jkun hemm impatt fuq it-trasmissjoni skont iċ-ċirkostanza li tkun aħna bħalma minna dejjem naddattaw skont iċ-ċirkostanza u skont l-evidenza. L-attivitajiet tal-massa, mass meetings, festi, ċelebrazzjonijiet kbar, naf kunċerti, dawn ħajibqgħu off-limits għas-sajf li ġej. Fil-pjan li ħabbarna kien ċar ħafna li aħna qegħdin nilimitaw ukoll dawn l-attivitajiet tal-massa għaliex għadu mhuwiex iż-żmien tagħhom. Nafu li inti meta għandek attivitajiet tal-massa xiġri, anke l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa dejjem ukoll wissiet skont ukoll dak l-evidenza li tkun qed toħroġ li l-attivitajiet tal-massa huma riskju kbir. Però
dejjem nitalmu, dejjem naraw xi jkun qegħdin jiġru, hemm pajjiżi oħrajn li diġà qegħdin jippruvaw ukoll fejn Saru inti esperimenti, pereżempju, Spanja saru esperimenti kif jista' jsir kunċert u jkun hemm u kienx hemm mart ma tferrix il-mart. Eżatt, anke meta inti għandek persuni li huma vaċċinati li kollha jkunu jitlu, allura dawn huma kollha wkoll inċentivi wkoll biex in-nies li għandna fil-popolazzjoni tagħna wkoll jitlaqmu kollha għaliex anke jekk inti tkun tista' torganizza ċertu attivitajiet fil-futur, allura jekk inti tkun qed tħalli jidħlu persuni li huma mlaqmin hemmhekk inti għandek iktar tnaqqas ir-riskju li jista' jkun hemm trasmissjoni. Però bħal dejjem huwa kmieni wisq biex ngħidu jistgħu jsiru dawn ejja nimxu pass pass, nkunu qegħdin dejjem inkejlu. Aħna ma' kull miżuri li nkunu qegħdin nirrilaxxaw fi żmien 10 ijiem nkunu qegħdin nistennew l-impatt ta' dawk il-miżuri ta' rilaxx. Allura nagħmlu l-assessment tagħna li jkun ibbażat fuq dak li naraw bħala każijiet, il-positivity rate u nħarsu wkoll l-impatt fuq l-ITU tagħna għaliex dak huwa wieħed mill-fatturi kritiċi. Naħseb li naqblu li l-pandemija ma kellix biss l-aspett mediku, kellha l-aspett soċjali, l-aspett ekonomiku. Fil-konsiderazzjonijiet tiegħek, dawna kiedu kontuħu każ tagħhom kontati kontu jinkwadraw fid-deċiżjonijiet tiegħek jew dawk huma materji li jiddeċidu awtoritajiet oħrajn imbagħad tlaqqawhom flimkien. Aħna nħarsu lejn kif jinfirex dan il-virus u naraw kif inti tista' wkoll tagħmel miżuri biex inti tikkontrolla u anke kif bil-mod il-mod kun tista' tnaqqas dawn il-miżuri wkoll. Dan sar kollu fuq risk assessment li huwa bbażat ta' kif jinfirex il-virus. U allura kull miżura li aħna daħħalna u lilha wkoll meta jiġi rilaxxata naraw kif dawn ikunu ta' riskju għall firxa. Mbagħad inti pass pass tkun qiegħed timxi skont dawn ir-rilaxx tal-miżuri bħalma konna qegħdin naraw dan kollu. Importanti niftakru li jekk inti ħajkollok żieda fil-każijiet, hemmhekk anke l-ekonomija ħadbati. Allura l-għan prinċipali tagħna bħala awtoritajiet tas-saħħa kien li nikkontrollaw in-numru ta' każijiet li jkollna fil-komunità u l-firxa fil-komunità u wkoll nikkontrollaw l-impatt fuq li hemm fuq is-sistemi tas-saħħa. Bidek fuq il-kuxjenza, id-deċiżjoni dejjem ittieħdu skont il-pariri tiegħek? Aħna dejjem nagħtu l-pariri tagħna fuq ir-rakkomandazzjonijiet li nagħmlu fuq l-evidenza u tara li inti mbagħad ikun hemm iktar ċirkostanzi iktar wiesgħin li inti jkunu jiġu jittieħda wkoll in konsiderazzjoni. Ma tħoss li kellhom jiġu pubblikati l-pariri tiegħek? Aħna bħalma taraw dawn l-assessments li nagħmlu huma assessments li jkunu qegħdin jiġu adattati along the way, jiġifieri anke bħalissa nkunu għamilna risk assessment imma anka dawn ikunu qegħdin jiġu adattati skont pereżempju xi jkun qed jinfirex. Huwa ċar ħafna sa ftit xhur ilu konna qegħdin naraw li jista' jkollok il-varjanti li ħajkunu qegħdin ibidlu wkoll l-aspettattiva li tkun qed tiġri. Nafu li issa qegħdin naraw varjant li huwa trasmissibbli iktar. Allura, risk assessment li għamilna s-sena l-oħra huwa differenti mir risk assessment li għamilna dis-sena għaliex għandek ċirkustanzi li huma differenti, għandek varjanti li qegħdin jinfirxu, għandek ukoll issa it-tilqim li qed jieħu priorità u anke jkun qed jagħmel fattur ukoll tal-firxa. Propju f'dan il-kwadru, għax anke jekk tħares lejn iċ-ċifri li kellna dil-ġimgħa, kellek varjazzjonijiet minn 9-30, kellek varjazzjonijiet sostanzjali. Tibża li issa li bdejna nifsħu jerġa' jkollna mewġ oħra. Il-varjazzjonijiet fin-numri hija xi ħaġa tistennija għaliex aħna popolazzjoni żgħira u allura l-ammonti ta' każijiet li jkollna jvarjaw bħal meta inti jvarjaw ħafna. Għalhekk aħna nieħdu dak li ngħidu l-7-day moving average ħalli inti tkun tista' tara fuq ġimgħa kemm kienu l-każijiet u minn hemmhekk tagħmel il-monitoring. X'ħajjiġri huwa importanti ħafna li aħna nkomplu nsegwuh. Jiddependi minn diversi fatturi, jiddependi kemm dawn il-miżuri li aħna qegħdin nirrilaxxaw bil-mezzi ta' mitigazzjoni inkabli standard li pubblikajna, in-nies ikunu qegħdin isegwuhom. Jiddependi ħafna wkoll minn l-uptake tal-vaccination, ġifieri kemm in-nies ħajibqgħu jiġu biħġarhom biex jieħdu t-tilqim għaliex iżjed ma jkollok nies mqamlaqmin huwa iktar ukoll importanti. Jiddependi wkoll li in-nies jibqgħu jsegwu mhux biss il-miżuri li hemm fil-post, imma anke li ma jkunx hemm illegalitajiet, ġifieri jekk aħna ħajkollna bħalissa mhumiex permessi l-parties, però jekk ħajkollok parties li jmorru underground, dawn ħajkunu qegħdin jandermajnjaw ukoll is-sitwazzjoni. Barra minn hekk ukoll jiddependi ħafna li l-influss
ta' nies li ma jkollhomx il-protezzjoni, ġifieri jekk inti ikollok nies ġejjin minn barra li dawn m'għandhomx il-protezzjoni u għalhekk qegħdin nagħmlu ħafna enfasi iktar fuq nies li jiġu bil-vaccination certificate li jkollhom żewġ dożi ta' tilqim, allura dawk huma turist li huwa iktar safe minn turist li ħajkun qed jiġi permezz tat-test. U sa fejn naf jien kull min qed jasal Malta anke bil-katamaran qed jiġi ċċekkjat. Iva, dak huwa punt li inti tista' tikkontrolla f'dak il-punt li ġie dak il-persuna. Però x'in inti għandek persuna li ġi bil-katamaran jew inkella persuna li ġi bi-flight, aħna jekk m'għandux test, qegħdin nagħmlu test dak il-ħin, però dak qed ikun jurina x'għandu l-persuna dak il-ħin. Niftakru l-incubation period ta' dan il-virus huwa ta' 14-il ġurnata. Jiġifieri jekk persuna kien ospost fl-aħħar ġranet, hemmhekk allura joħorġu l-sintomi waqt li qiegħed hawn Malta għalhekk huwa tajjeb ħafna iktar li inti nkomplu ninkoreġixxu il-persuni kemm li huma Malta kif ukoll dawk li ġejjin li jkunu vaċċinati. Mlaqma. Ħan nitkellem iżjed fuq it-tilqim fit-tieni parti tal-programm nieqfu għal ftit mument ta' pubbliċità nkomplu minn hawn ftit ta' ħin ieħor. Ibqgħu magħna. I use the Valletta Stream at 3 Cities Fair service. Did you know that when you pay with your Tallinja card, you also get a discount? Illum magħna s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika li qed nieħdu stock take tas-sitwazzjoni tal-COVID u forsi nittrattaw ukoll xi aspetti oħrajn li għandhom x'jaqsmu wkoll mas-saħħa pubblika. Konna qed nitkellmu qabel waqafna ftit pubbliċità fuq il-vaċċin. F'Malta u tagħmel enfasi biex kulħadd jieħu t-tilqima. F'Malta għandna rata inkwetanti ta' nies li qed jirrifjutaw it-tilqim u x'huma raġunijiet li qed jirrifjutaw it-tilqim. Aħna jekk tħarsu lejn tradizzjoni ta' tilqim, għandna uptake tajjeb ħafna. Infatti jekk tħares naqra lejn tilqim ta' trabi li nafu li nieħdu l-vaccines pereżempju għall-MMR, dan għandna rati li huma tajbin ħafna. Anka fl-influenza naraw li l-vaccines li nġibu ġerment jittieħdu kollha. Ġifieri dan huwa tajjeb ħafna u jawgara wkoll. Li ġarra wkoll bil-COVID, aħna fil-bidu kellna nies qegħdin jiġġieldu biex jieħdu t-tilqima u anke issa kif bqajna nieżlin ukoll l-etajiet tal-persuni li qegħdin nofrulhom it-tilqima qegħdin naraw li għandna ħafna persuni li qegħdin jieħdu wkoll din it-tilqima. Infatti għadna kemm ftaħna din il-ġimgħa tal-età ta' persuni ta' 30 sena bejn 30 u 39 sena u hemmhekk diġà għandna iktar minn 50% li diġà irreġistraw biex jieħdu din it-tilqima u l-maġġor parti tagħhom diġà qegħdin jitlaqmu. Jiġifieri dawn huma rati li huma inkoraġġanti. Importanti li aħna nkomplu nikkoreġġixxu n-nies biex jiġu jieħdu t-tilqima u jiġu jaħduha meta jkun il-watt għax ikollna persuni li jgħidulek ħanistenna jiena. Però importanti li jekk inti għandek l-eligibilità tiegħek li inti tista' tiġi titlaqqa ma' x'inti ta' età li l-vaccine program huwa miftuħ għalik, importanti tiġi titlaqqa issa ħalli inti jkollok l-immunità li tkun diġà bnejta. Kursità hemm xi raġunijiet partikolari tan nies li qed jirrifjutaw it-tilqim? Ħafna nies pereżempju ikollok nies li jgħidulek isma' jiena għadni żgħir u forsi jiena m'iniex daqshekk f'riskju ta' komplikazzjonijiet. Għandhom raġun vera, jekk inti ta' età żgħira m'għandekx daqshekk riskju daqs persuna li għandu l-fuq minn 60 sena li jkollu komplikazzjonijiet, però xorta jekk inti jaqbdek il-COVID u ma jkollokx komplikazzjonijiet, xorta din ħatkun qiegħda tirristrinġilek ukoll l-attività tiegħek għaliex inti trid tidħol f'iżolazzjoni dawk in-nies ta' madwarek kwarantina u li qegħdin naraw ukoll li tallimnija wkoll bil-COVID hija li l-COVID tista' tik dak li ngħidulhom il-long haul symptoms, jiġifieri jkollok sintomi ta' ejja. Ħafna nies anke żgħar jgħidulna jien għadni ma rritornajtx lura għal ħajja tiegħi normali. Nistaqsik fuq għadin, issa veru kontu ffukati fuq li tattakkaw, imma bdejtu tanalizzaw is-sintomi long term illi minn qabdu l-COVID baqa jħossi konsegwenzi tagħhom inkwetanti dawn is-sintomi. Iva, dawn huma anke l-Aqda Dinja s-Saħħa wkoll ħarġet dokument li tkun qed tiddeskrivi dawn is-sintomi li qegħdin jaraw li qegħdin jibqgħu hemmhekk għal tul ta' żmien, ġifieri l-ħajja normali tal-persuna ma terġax tiġi għan-normal bħalma kienet qabel iddum numru ta' xhur. U allura anke jekk inti żagħżugħ, importanti li tiġi tieħu tilqima biex inti tevita li jkollok din. U iktar anke għal ġid tan-nazzjon kollu għaliex jekk ħajkollna in-nies li huma vaċċinati, hemmhekk aħna nkunu qegħdin noqorbu
kemm jista' jkun malajr lejn il-herd immunity, iżjed ma jkollna herd immunity, aħna iżjed nkun nistgħu nirritornaw malajr għan-normalità kemm nistgħu. Naħseb kif jgħidu l-Ingliżi better safe than sorry. Imma din herd immunity jista' jkun u aħna bħala pajjiż u forsi pajjiżi Ewropej imma mbagħad ma laħqux pajjiżi Asjatiċi, pajjiżi Afrikani. Fil-dina pandemija globali, il-herd immunity tkun globali biex inkunu moħħna vera mistrieħ. Inti kollok il-herd immunity li kollok fil-pajjiż tiegħek biex inti tnaqqas il-firxa fil-pajjiż tiegħek. Trid tipproteġi minn dak li ġej, però huwa importanti ħafna, infatti dak li qed tgħid inti huwa tajjeb ħafna li xanka l-qdinija tas-saħħa qed titkellem fuq vaccine solidarity, li ġifieri li aħna bħala member states fl-Unjoni Ewropea ftemna flimkien u xtrajna l-vaccines u kull pajjiż qed ikollu l-ammonti ta' vaccines li huwa eligibbli, però mbagħad hemm pajjiżi oħrajn li ġifieri li anke hemm il-COVAX tad-WHO li dan qed jara biex ukoll dawn il-pajjiżi jkun jistgħu wkoll ikollhom il-vaccines. Lura ħafna. Għax niftakru wkoll li f'dawn il-pajjiżi barra li huma limitati minħabba li huma għandhom il-vaccine availability, għandhom problema kbira oħra li għandhom is-servizzi tas-saħħa tagħhom li huma limitati. Allura inti jekk ikollok pazjenti li qegħdin jimirdu, hemmhekk il-kura qiegħda tkun ħafna minima. Narawx qed jiġri ċar ħafna fl-Indja u dawn il-pajjiż ta' madwarhom fejn għandek ammont sostanzjali ta' nies li jimirdu, però m'hemmx servizzi tas-saħħa biżejjed. Naf li l-awtoritajiet tas-saħħa b'mod partikolari l-awtoritajiet tal-mediċini kienu qed jinvestigaw ukoll xi każi ta' side effects. Nafu xi riżulta minnhom dal każi ta' side effects ta' nies li ħadu tilqima u żviluppaw trombosi u whatever. Li nafu huwa li kwalunkwe mediċina jista' jkollha side effects u anke nafu li dawn il-vaccines ukoll bħal vaccines oħrajn u mediċini oħrajn jista' jkollok side effects. Il-maġġor parti tal-vaccines u side effects li jkun hemm huma minimi ħafna, jiġifieri li inti jkollok naqra ħmura f'idejk, tħossha xi ftit tibsa, dawk huma affarijiet żgħar li jekk tqabbilhom ma' dak li jista' jiġri dawk huma minimi ħafna. Però iva anke din jiġi deskritt u anke lema qalet li iva jista' jkun hemm korrelazzjoni link ma' persuni li jista' jkollhom dawn trombosi li huma rari ħafna. Li jekk inti tħares lejn trombosi li tista' tiġri minħabba dawn il-vaccines u tqabbilha ma' dak li jista' jiġrilek jekk inti timrad bil-COVID huwa differenti ħafna u allura jekk tħares lejn ir-risk benefit huwa importanti ħafna li inti nibqgħu nagħmlu ralaw ta' din it-tilqima. Il-trombosi huwa kurabbli f'dal livell qed. Iva, infatti aħna l-każi li kellna suspettat, jiġifieri dan huwa persuna li huwa tajjeb ħafna, l-kondizzjoni hija stabbli ħafna u aħna nkun qegħdin nistennew ukoll riżultati tad-demm li ħareġ intbagħat barra minn Malta biex naraw x'inhuwa r-riżultat minn dan. Sallum il-vaċċin jaħdem fuq il-varjanti, jista' jkollna varjanti li kun jirreżisti l-vaċċin. Naħseb għaxejn profezija din, kollok sens ta' profezija. Ifhem, il-viruses tajjeb huma intelligenti ħafna ngħidulhom għaliex dawn iħinkolli jinbidlu huma jkunu qegħdin jagħmlu mutations u huma jagħmlu waqt li jkollhom dawn il-mutations bażikament jista' jkun hemm xi ftit minn dawn il-varjanti bil-mutations li saru li tant ikun hemm mutations differenti li mbagħad jibda jkunu ta' concern. Infatti aħna ngħidulhom variants of concern. U dan għaliex mill-varjanti li qegħdin naraw ikun hemm minnhom li jkunu trasmissibbli iktar. U allura dawk rajna il-firxa li kien hemm pereżempju fl-Ingilterra f'daqqa waħda meta daħal il-varjant tal-Ingilterra. Anka similari aħna f'Malta rajna li kien hemm impatt meta daħal il-varjant tal-Ingilterra, infatti il-maġġor parti tal-każijiet tagħna bħalissa għadhom ukoll minħabba il-varjant tal-Ingilterra. Allura dawn importanti li aħna nikkontrollawhom. Mill-vaccines li għandna naraw li l-vaccines jaħdmu wkoll fuq dawn il-varjanti, fuq ċertu varjanti probabbli l-vaccin ikun qed jaħdem naqra inqas. Pero tant għandhom vaccine efficacy li hija għolja, li hija fuq minn 95%, li xorta dawn il-vaccines li għandna xorta ħajkunu qegħdin jagħmlu impatt qawwi anke fuq dawn il-varjanti. U hija ċar li qegħdin narawhom li għandek maġġor parti tal-pajjiżi li kollha għandhom varjanti differenti u xorta qegħdin naraw l-impatt tal-vaccines. Dil-pandemija ġiet wara mit-sena ta' pandemija li kellna kważi mit-sena ilu. Għaw min jgħid li daħibdu kunu ta' spissi minħabba tibdil fil-klima, minħabba l-ambjent, minħabba li kelli qed nieklu, inti taħseb li hekk jiġri. Ifhem, dawn il-viruses tant tkun qegħdin jinfirxu, tant ikun hemm mutations, tant għandna vjaġġar minn pajjiż għal ieħor li meta iktar fl-antik kellek sitwazzjoni fejn ikollok pereżempju mart infettiv li jiġi kontrollat f'ċertu pajjiż,
dan in-nies qegħdin jivvjaġġaw minn pajjiż għal ieħor kemm minħabba turiżmu, kemm minħabba wkoll xogħol, hemmhekk għandek iktar ċans li inti jkollok firxa ta' malar bħalma ġara proprju dan il-varjant. Naraw differenza ta' meta kien hemm is-SARS li s-SARS kien inferreħ f'ċertu pajjiżi però ġie kontrollat. Minn dak iż-żmien law diġà għaddew numru ta' snin u allura l-impatt ta' dan il-virus huwa ħafna differenti minn dak li kien qed jiġri fl-antik. Irridu nżommu dejjem il-kawtela, dan ukoll għandna aħna nagħmlu monitoraġġ ta' kwalinkwa mart infettiv u x'kien qed jiġri u permezz tas-sorveljanza li nkunu qegħdin nagħmlu kull pajjiż hemmhekk il-viruses jew dan il-mart ġdid li jkun qed jiġi maqbud ikun importanti li jiġi maqbut mill-ewwel ħalli bekk inkun hemm l-azzjoni immedjata. Semmejt is-safar li huwa fattur li jferrex il-mart fil-veda. Kif ħad taħdem is-sistema tal-passaport taċ-ċertifikat naf li hemm reżistenza minn xi pajjiżi għal dak ċertifikat ma nifhimniex imma hekk is-sitwazzjoni. Da qed naħdmu fuq, infatti Malta kienet waħda l-imbuttat ukoll biex aħna nkun qegħdin inħarsu lejn il-benefiċċju li għandna tat-tilqim. Għaliex bħal medna inti aħjar ikollok persuna li huwa mlaqhom għaliex dak taf li għandu inqas riskju li jġiblek il-virus u li jkun hemm trasmissjoni. Fl-Unjoni Ewropea qegħdin naħdmu flimkien bħala member states li qegħdin inħarsu lejn dan il-passaport li inti ikollok persuni li jkollhom il-vaccin li għandhom żewġ dożi tal-vaccin u għaddew għall-inqas 15-il ġurnata minn meta ħadu l-aħħar doża, tieni doża, jew inkella fil-każ tal-Johnson & Johnson doża waħda u 15 days, hemmhekk dan ikollu dak il-vaccine passport li jisma' dal-persuna ħa il-full vaccination program li jingħata. Allura hemmhekk huwa mezz wieħed ta' kif persuna jkun jista' jivvjaġġa fl-Unjoni Ewropea. Meta ħajibda taħdem is-sistema? Dan aħna qegħdin nippreparaw kollox biex kif l-Unjoni Ewropea tkun tista' tina l-go ahead hemmhekk nkun nistgħu nibdew naħdmu wkoll. Barra minn hekk ukoll min m'għandux il-vaccination program kollu dak iż-żewġ dożi, persuna wkoll irid ikollu test biex ikun jista' jivvjaġġa għal pajjiż ieħor. Din ukoll Malta għaddejna liġi aħna wkoll bi preparazzjoni għal ċertu third countries li bażikament nafu li hemm minnhom li huma safe, jekk tħares pereżempju lejn l-Iżrael huwa wieħed mill-pajjiżi fejn għandu ħafna vaccination programs, allura aħna qegħdin naħdmu flimkien ma' dawn il-pajjiżi mal-Iżrael mal-Ingilterra biex tara li aħna nkun nistgħu narfu iċ-ċertifikati ta' xulxin għaliex huwa importanti li biex din tevita li jkun hemm fake certificates. Allura aħna nkun nistgħu narfu x'inhuwa ċertifikat vera li ħareġ mill-Ingilterra, x'inhuwa ċertifikat veru li ħareġ mill-Iżrael u flimkien ukoll mal-Unjoni Ewropea flimkien. Bħalissa aħna fl-Unjoni Ewropea ukoll qegħdin wieħed mill-ewwel pajjiżi li qegħdin ukoll nagħmlu evalwazzjoni tas-sistema tagħna kif jinħarġu l-vaccine certificates. U allura aħna qegħdin avvanzati sew ukoll f'dan ir-rigward. Fuq il-pandemija nistgħu nibqgħu nitħattu sada fil-għodu, però inti bħala Superintendent tas-Saħħa Pubblika m'għandikx biss l-issue tal-pandemija, vera poġġidek fil-limelight, imma hemm issues oħrajn huma konsegwenzi mart serju, konsegwenzi serji illi ma nafx jekk aħniex niddedikaw u nipprioritizzaw fuq u naf tiġini f'moħħi pereżempju l-obożità. Illi aħna Malta għandna waħda mill-ogħla rati ta' ħxuna żejda bil-konsegwenzi kollha li ġib magħha, mediċi u fiżiċi. Iva, fatti ħafna forsi jaħsbu li s-Superintendenza tas Saħħa Pubblika taħdem fuq il-COVID biss, però hemm diversi aspetti oħra li aħna rridu nipproteġu lil poplu Malti Wawċi. Waħda minnhom huwa minn dawn il-lifestyle risk factors li għandna fejn fosthom qegħdin jirriżultaw f'diversi mart. Fosthom semmej tajjeb inti l-obeżità. Infatti problema kbira hija l-obeżità fit-tfal. Infatti meta kellna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Malta, aħna wkoll waħda mill-prijoritajiet li kellna kien childhood obesity li flimkien ma' pajjiżi oħrajn ukoll fassalna programm ta' kif nistgħu nittakiljaw ukoll childhood obesity. Għandek diversi fatturi. Imma dawn jibqgħu fid-dokumenti fil-prattika x'qed jiġri biex nindirizzaw dawn il-problemi għax jiena ġbajt nisma' fuq pjani u pjantazzjoni u strateġiji. Imma xuna tkompli tiżdied u l-inxtejb ikompli jitwessa. Ekku, u l-problema hija wkoll li fi żmien il-COVID ukoll kellna diversi aspetti tal-lifestyle li anka marru lura fejn inti kellek persuni li anka tip ta' ikel li kien qed jittiekel ukoll
ikun differenti minn dak li konna qegħdin niklu anka qabel il-COVID, anka l-attività fiżika kellha bil-fors tonqos minħabba ċertu restrizzjonijiet li kien hemm. U allura issa rridu nerġgħu nqajmu dawk il-pjanijiet kollha biex inkomplu naħdmu iktar. Infatti, aħna il-fokus tagħna wkoll qegħdin naħdmu wkoll mal-Ministeru tal-Edukazzjoni biex naraw kif nistgħu ndaħlu iktar programmi anka fl-iskejjel, nerġgħu nevalwaw is-sitwazzjoni tat-tfal anka bħala x'inhi s-sitwazzjoni fl-obeżità u anka diversi aspetti oħra li inti trid tittakilja għaliex dawn huma problemi. Niftakru li tfal li għandhom l-obeżità illum ħajkunu qegħdin ikollhom konsegwenzi kemm issa imma anka konsegwenzi meta jikbru. Allura dan huwa wieħed mill-prijoritajiet tagħna wkoll. Naf li mhux ir-rimit tiegħek imma ma tħoss li bħalma minna fuq it-tabak għandna nagħmlu wkoll taxxi fuq ix-xaħam u fuq it-sokkor li huma konsekwenzjali. Meta tħares lejn l-obeżità ma tistax tittakilja b'mod wieħed, bħal diversi lifestyle risk factors oħrajn, anka jekk tħares lit-tabak, ma tikkeljajniex biss billi saret it-taxxi, għandek diversi aspetti, għandek liġijiet li inti ma tistax tpejje, pereżempju f'postijiet pubbliċi għaliex trid tipproteġi l-persuni li ma jpejpux. U minnhom fiha dik ukoll naqset l-ammont ta' nies li jpejpu. Għandek ukoll l-aspetti ta' smoking cessation, jiġifieri li aħna dawn bqajna nipprovduha anke online waqt il-pandemija. Li anka, pereżempju, Ma x'qed tagħmel fuq it-sokkor u fuq ix-xaħam? Naf Malta tliet wieħed tal-pastizzi pereżempju. Infatti. X'għedhom marqu. Eżatt. Mela, għandek diversi aspetti li inti nafu li meta inti għandek diversi tipi ta' fast food outlets, jekk għandek iktar fast food outlets għandek iktar korrelazzjoni ċara mal-obeżità li jkollu dak il-pajjiż. Però l-Unjoni Ewropea ħadet stans fuq din li tkun qiegħda tipproteġi anka minn diversi tipi ta' xaħmiet li huma iktar ta' riskju. Pereżempju, hemm ukoll restrizzjonijiet fuq kemm jista' jkollu prodott l-ammont ta' trans fats li huma l-R fats li jista' jkollok għas-saħħa tagħna speċjalment għall-mart kardiovaskolari. Qegħdin naġixxu magħhom Dawn qegħdin ukoll li inti għandek id-direttivi li jiġu implementati wkoll fil-pajjiż u allura jkun hemm ir-regoli li jridu jiġu segwiti wkoll meta din tasal ukoll għall implementazzjoni. Ma nagħmlux eżenzjonijiet minnhom aħna dawn biex ngħidu għandna tradizzjoni. Ma tistax inti jekk għandek regoli li huma bħala direttivi tal-Unjoni Ewropea hemmhekk trid tissegwihom dan kollu huwa għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. L-iktar importanti niftakru li meta nħarsu lejn lifestyle risk factors bħalma l-mitna ħafna l-COVID, aħna nistgħu nagħtu l-pariri, nistgħu nagħmlu leġiżlazzjoni, però l-iktar ħaġa importanti hija il-bon sens li l-poplu Malti jaf li dawn huma għal ġid tiegħu stess. U allura kulħadd irid jieħu ħsieb saħħtu għaliex dawn il-konsegwenzi huma gravi ħafna. Professur Gawċi, pandemija oħra b'konsegwenzi mhux inqas gravi mill-COVID-19 hija l-pandemija li mhux Malta biss imma f'ħafna pajjiżi tas-saħħa mentali. Hija pandemija li. Qegħdin naraw iva s-saħħa mentali infatti hija priorità wkoll li tajnija priorità qabel ma beda l-COVID, bqajna attenti wkoll waqt il-COVID għaliex rajna diversi nies, pereżempju kellna l-anzjani li huma vulnerabbli li kienu qegħdin fid-dar tagħhom. Allura meta qabel il-COVID aħna konna qegħdin ngħidu mill-anzjani oħorġu issoċjalizzaw, sfortunatament biex nipproteġuhom kellna ngħidulhom bħalissa mhux iż-żmien għaliex dan ħajkun riskju ta' ħajtek. U allura hemmhekk tajna sosten. Tajna sosten anka billi aħna għamilna wkoll helpline ukoll għal dawk in-nies li jkunu qegħdin jgħaddu minn problemi psikoloġiċi u anka dawk ġew supported ukoll minn speċjalisti wkoll li jkunu jistgħu jagħtu l-pariri lin-nies. Għandna pjan tajjeb ħafna wkoll bħala saħħa mentali li ħajjiġi wkoll bħala priority focus għaliex nafu li s-saħħa mentali hija importanti ħafna fost diversi aspetti oħrajn li għandna. Naħseb li baqa' ħafna xi jsir fil-qasam. Iva. Speċjalment fil-komunità. Kemm bħala prevenzjoni, kemm ukoll bħala systems u anka support services li jiġru wkoll fil-community level u anka bħalma naraw ukoll il-bżonn ta' kura wkoll terzarja. Dejna nitkellmu fuq il-mart infettiv. Mart infettiv li disgrazzjatament qed jiżdied f'Malta huwa dak trasmess sesswalment. U jien naf għandna fostlu li ċifri ta' AIDS pereżempju fl-Ewropa. U mhux isir biżejjed fuq qadin, hemm ħafna kritika, jien rajt kritika u naħseb li inti konxi tagħha wkoll. Fatti li għandna każijiet ta' HIV għax AIDS meta inti għandek HIV u l-virus li kaġuna l-AIDS. U din rajna mill-2018 bdejna naraw iż-żieda tal-HIV cases u anka sexually transmitted oħrajn bħal chlamydia u gonorrhea
li dawn huma kollha relatati mal-behavior change li qegħdin naraw fil-popolazzjoni tagħna fejn aħna qegħdin naraw li qed ikun hemm iktar persuni li jkunu qegħdin ikollhom attività sesswali iktar ma' persuni oħrajn u Baħrijiet sesswali, jena jgħidu baħrijiet sesswali. U anka sfortunatament li ma jintużax il-mezzi ta' prevenzjoni għaliex hemmhekk hemm il-mezzi ta' prevenzjoni li aħna dejjem nippromovuhom infatti bħalissa u anka matul il-Covid aħna għaddejja kampanja wkoll kif inti tista' tevita dawn il-mart infettiv u anka mhux biss il-mart infettiv, aħna qegħdin nħarsu lejn is-saħħa sesswali kollha kemm hija għaliex inti is-saħħa sesswali mhijiex biss li tevita li jkollok mart infettiv. X'inhi l-pożizzjoni tal-GU Clinic bħalissa f'din is-sitwazzjoni? Ħadd il-GU Clinic għadha għaddejja, għadu għaddejjin ukoll dawn is-servizzi li jingħataw lil dawn il-pazjenti jew ukoll tip ta' walk-in clinic li persuni jistgħu jiġu ukoll imorru l-GU Clinic u anke jingħataw ukoll it-testing kif ukoll it-trattament li għandhom bżonn. U barra l-GU Clinic ukoll għandna wkoll l-HIV Clinic fejn għandna l-pazjenti li huma HIV li qegħdin jingħataw ukoll l-aqwa trattament li għandna bħala HIV u anka li inti tiffoka fuq l-aspetti kollha. Meta titkellem fuq is-saħħa sesswali, qegħdin nitkellmu mill-bidunet, nitkellmu fuq l-edukazzjoni, anka mit-tfal minn meta jkunu żgħar li inti fit-tfal tibni dak is-sens ta' responsabilità, dak is-sens li huma responsabbli għal ġisem tagħhom u huma jkunu assertivi li huma jieħdu deċiżjoni u huma informati wkoll. Aħna fit-tfal hemm programm anka li l-WHO wkoll tirrakkomandah li tibda minn tfal żgħar skont l-età tagħhom tallimhom fuq dan kollu. Barra minn hekk ukoll għandek li testjar li huma importanti ħafna u anka li inti kollok is-servizzi ta' trattament. Ma kollha defensive medicine m'għandekx prevention imma. Għandek il-prevention. Jinnaf qed jgħidu f'Malta qed isiru ħafna sexual parties u dan huwa inkwetanti. Iva, dan l-istess bħalma naraw fil-Covid, ġifieri jekk inti għandek ħares lejn il-behavior tan-nies, aħna min-naħa tagħna qegħdin nafżaw ta' kif jinfirex dan il-mort, dal-mart tara kif inti tallimhom kif huma jistgħu jipprevenu jekk huma ddeċidew li jkollhom dik it-tip ta' ħajja, imma wkoll li importanti ħafna wkoll li jekk huma kellhom espożizzjoni li jagħmlu t-test. Għaliex importanti li jekk inti kellek espożizzjoni, jekk pereżempju seta' kellek HIV, huwa importanti ħafna li taqbdu mill-bidu għax illum il-ġurnata għaw il-kura għall-HIV li inti persuna jkun qed jieħu trattament tajjeb għal ħajtu kollha, tajjeb bħala HIV, però għall-inqas inti bl-HIV ma tkunx qiegħed taqleb għal dak li konna naraw fi żmien l-80s li jqilbu għall-AIDS u mbagħad ikollok l-imwiet. Illum għandna nies li huma HIV positive u dak li ngħidulhom living with HIV bħalma jgħixu bid-diabete. Għaliex qed jieħdu trattament għalija. L-aħħar osservazzjoni u mistoqsija fl-istess ħin f'pajjiżna ninvestu ħafna flus fil-qasam tas-saħħa u naħseb bis-saħħatek tawwalna il-ħajja tan-nies, Malta għandna rata pjuttost foslola fl-Ewropa ta' kemm jgħixu n-nies. Ma naħsibx li wasal il-moment nibdew ukoll nkejlu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Għax hija forsi iktar importanti minn kemm tgħix. Iva, infatti għall-Unjoni Ewropea tikkalkula dak li ngħidu healthy life years at birth. Infatti Malta hija waħda mill-ogħla pajjiżi li għandna meta tħares kemm fin-nisa kif ukoll fl-irġiel. Infatti dawn huma ċifri li huma tajbin ħafna, però bħalmet tajjeb ħafna inti aħna lan tagħna huwa li nħarsu lejn il-kwalità tal-ħajja. Ġifieri aħna rridu intawlu l-ħajja imma li dawk l-etajiet ta' l-iktar avvanzati jkunu kwalità ta' ħajja tajba li persuni jkun jista' jgawdi l-ħajja tiegħu u anke li jkun ma jkollux il-mart allura u jkun jista' jgawdi dak li jkun ħadem għalih. Professur Gawċi, nirringrazzjak għat-tweġibiet tiegħek u nixtieqek ukoll ngħidlek proset fisem anke telespettaturi qed isegwuna kemm lilek kif ukoll it-tim tiegħek għax-xogħol li għamiltu f'dawn ix-xhur li kienu verament diffiċli. Il-programm tagħna jkollu jieqaf hawnhekk, l-appell tal-pubbliku huwa biex ikompli jagħti widen il-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u nixtieqilkom saħħa u sliem sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. I use the Valletta Stream at 3 Cities Ferry service. Did you know that when you pay with your Tallinja card, you also get a discount?